Flimkien mal-idjoma viżiva, il-lingwa hija mezz ewlieni ta' propaganda. F'din ir-rokna neħdukom fuq vjaġġ fl-imoddi sabiex flimkien mal-professur William Zammit naraw kif il-sinna ntuża għal finijiet propagandistiċi. Bil-propaganda nifhmu xi ħadd jista' jkun persuna, jista' jkun individwu, jew jista' jkun grupp, għaqda, partit, illi jikkomunikaw il-messaġġ tagħhom. Jiġifieri inti għandek materjal, jista' jkun materjal orali, jista' jkun materjal viżiv, jista' jkun materjal miktub, pubblikat, stampat, illi l-iskop ta' dan il-materjal, appuntu l-iskop tal-propaganda hija illi tressaq il-qudiem l-ideat, l-opinjonijiet, l-aspirazzjonijiet ta' individwi jew ta' gruppi. Ġeneralment bi propaganda aħna nassoċjawha ħafna drabi mal-aspett politiku. Il-propaganda politika tmur lura sewwa, jiġifieri nistgħu ngħidu minn nofs is-seklu 19 anke forsi minn ftit qabel, ħajibda jkollok minn meta jibda jkollok il-Kunsilli tal-Gvern 1835 il-qudiem eċċetera, se jibda jkollok l-ewwel forum ta' propaganda politika. Propaganda politika stampata b'mod partikolari bil-Malti tiżdied b'mod sostanzjali mal-elezzjoni tal-1921, jiġifieri dik li ngħidula mal-Kostituzzjoni tas-self-government, meta hemmhekk għandek l-evolviment politiku, l-partiti politiċi, eċċetera, qegħdin jiżviluppaw. Il-kuntest huwa illi inti għandek pajjiż maħkum, inti għandek kolonja, Malta hija kolonja Ingliża, għall-Ingliżi primarjament Malta hija bażi, il-Gvernatur ta' Malta huwa gvernatur ċivili, imma wkoll huwa il-kap tat-truppi tal-eżerċitu Ingliż f'Malta, u allura f'dal kuntest il-politikanti Maltin qed jippruvaw jieħdu dak li jistgħu fis-sens illi f'kuntest ta' kolonja, f'kuntest ta' fortizza, il-politikanti Maltin qed jippruvaw iġibu l-aħjar li jistgħu għal-pajis. Issa, naturalment, l-aħjar dak li jkun skont xi fehem bih. U għalhekk pereżempju insibu il-kwistjoni tal-lingwa, illi kienet riflessa ħafna appuntu fil-propaganda politika. Għandek sezzjoni ta' Maltin illi qed jgħidulek isma' aħna l-lingwa u l-kultura Taljana hija l-lingwa u l-kultura ta' pajjiżna u l-Ingliżi m'għandhom l-ebda dritt joħdu għadin. Għandek ukoll politikanti Maltin propaganda wkoll tagħhom li qed jgħidulek isma' l-Ingliżi huma l-futur, l-Ingliż hija l-lingwa tal-futur, nagħmlu żball jekk jibqgħu marbutin mat-Taljan mhux biss lingwistikament imma kulturalment u f'kull qasam u ma mmorrux mal-Ingliż. Dawn il-fatturi huma dawn l-iżviluppi soċjali politiċi huma riflessi ħafna fit-tip ta' propaganda politika illi kienet riprodotta anke bil-Malti matul dawk iż-żminijiet. Propaganda bil-Malti l-iktar li tibda mal-elezzjoni tal-1921. Minix ngħid illi qabel ma kienx hemm, qabel fil-fatt diġà kien hemm, imma fil-maġġoranza tagħha kienet bit-Taljan u xi ftit bl-Ingliż. Imma mill-elezzjoni tal-1921, ġifieri mill-Kostituzzjoni ta' self-government, meta inti għandek numru ta' partiti issa stabiliti, issa għandek ix-xenarju politiku qed iqarreb lejn ix-xenarju politiku modern ta' partiti differenti, b'ideoloġiji differenti, hemmhekk għandek iktar l-importanza tal-propaganda tal-massa illi kemm jista' jkun tilħaq votanti. Il-lingwaġġ użat f'din il-propaganda huwa interessanti. Jiġifieri inti tara l-evolviment tal-Malti anka f'din il-propaganda. Tara pereżempju fejn inti għandek propaganda pro-Taljana miktuba bil-Malti. Il-Malti użat ġeneralment huwa Malti Taljanizzat. Dana joħroġ ċar
kif qed ngħid, jiġifieri meta tara dal-materjal tas-sin 20 snin 30 qabel it-tieni gwerra, materjal maħruġ minn dawk li kienu iktar favur it-Taljan u kontra l-Ingliż, il-Malti użat huwa iktar b'xaħta taljanizzata. Bil-kontrarju, fejn għandek letteratura politika, fejn għandek propaganda politika minn dawk li appoġġjaw l-City Ingliż, għandek Malti iktar purista nsejħulu hekk, għandek Malti binqas element Taljan fih, kultant tiskanta tajt kif uża dil-kelma, minn fejn ġab dil-kelma, meta aħna għandna kelma oħra illi nużuha ħafna iktar. Spiss fil-diskors tagħna ta' kuljum, imma jkun jidher ċar li isma' dik il-kelma ġiet evitata b'mod konxu. Iktar u iktar mat-tieni gwerra. Mat-tieni gwerra it-Taljan ħad daqqa tal-mewt f'Malta fis-sens li naturalment illum nistudjaw it-Taljan għal ħares le. Imma l-kwistjoni tal-lingwa effettivament ġiet fit-tmiema u dak kollu illi kien isir bit-Taljan jew dak kollu illi kien hemm xi ħjiel ta' Taljan fih, inkluż il-lingwa Maltija, ħafna drabi ġie msoffi ħanuża il-kelma minn dawk l-elementi Latini Taljani illi kien hemm fih. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.